Naqraw mill-epistola ta' Ġakbu, kap wieħed mill-ewwel vers sa vers 12. Ġakbu għaddej tal-law ta' Sidna Ġesu Kristu li 12 tribu li huma mxerdin f'artijiet kollha. Isliem. Ħuti. Isuh bħala ferħ mill-akbar meta taqgħu f'tiġrib ta' kull xorta. Billi tafu dan li l-prova tal-fidi tagħkom iġġib is-sabar. Imma ħallu s-sabar ikollu l-emil perfett tiegħu biex tkunu perfetti u mitmumin ma jonqoskom xejn. Jekk xi ħadd minnkom jonqsu l-erf, ħajtolbu lill-Alla li jagħti lill-bnedmin kollha bla kemm gim u ma jċanfarx u dan ikun mogħti lilu. Imma ħajtlob bil-fidi bla ma jkollu ebda dubju. Għax min ikun fid-dubju jixbaħ mewġa tal-baħar immexxija mir-rieħu mqalba. Ħa ma jaħsibx dal-bniedem li se jaqla xi ħaġa mingħand il-mulej. Bniedem ta' żewġ imħuħ mhuwiex sod f'kull ma jagħmel. Ħajftaħar il-ħu ta' kundizzjoni baxxa fil-għoli tiegħu, iżda lani fl-umiljazzjoni tiegħu, għax hu jgħaddi b'ħanwar tal-ħaxix. Għax hekk kif titla' x-xemx bis-sħana li taħraq, tnixxef il-ħaxix u jaqanwar tiegħu u tispiċċa żbuħija tad-dera tiegħu. Hekk ukoll jitbil il-għani f'dak li jagħmel. Ħin il-bniedem li jsofri t-tiġrib. Għax wara li jgħaddi mit-tiġrib, jieħu l-kruna tal-ħajja li wieħed il-mulej lil dawk li jħobbuh. Il-mod li nġibu ruħna waqt it-tiġrib jikxef x'perspettiva għandna tal-provi. Jiġifieri inqisux il-provi mill-lenti divina kif jarhom Alla, inkella narawhomx mill-lenti purament umana, bħal kumplament tan-nies tad-dinja, nies mitlufa li jafu lill-Alla u waqqas jimpurtom minn kelma tiegħu, u allura nies li jitmexxu ħafna drabi mill-emozzjonijiet tagħhom jew minn mentalità midimba u raġunament purament materjalistiku. Allura dan in-nies iqisu t-tiġrib bħala disgrazzja, iqisu t-tiġrib bħala saħta, kastik. U appena jsibu ruhom f'xi prova tal-ħajja jinħasdu, jintlew ansjetà, jippanikjaw, jirrabjaw, forsi anke saħansitra jeħduha kontra Alla. Atteġġament radikalment differenti u oppost minn dak ta' persuna li għandha perspettiva divina tal-provi, kif suppost ikollu kull Kristjan. Għaliex kif qal Thomas Brooks, ruħ li jintlaħqet bil-grazzja kapaċi tħares mis-sħab l-iktar mudlam u tara lill-Alla jitbissem fuqha. L-aħwa, it-taqdis prattiku huwa il-mira ta' kull Kristjan. Jew ħanajdu hekk, suppost ikun l-objettiv suprem li għalih kull Kristjan jixxenna, jispira u jaħdem u jirsisti biex jilħu. It-taqdis prattiku, is-santifikazzjoni. Għaliex u miktub kunu qaddisin għax jien qaddis. Dak huwa t-tir. Dak il-proċess ġifieri kontinwu, dak il-proċess xejn faċli u lanqas awtomatiku ta' restawr u tiġdid morali jum wara jum, sakemm indumu ħajjin. Proċess fejn ma nibqgħux iktar konformati ma' din-dinja, imma iżjed inkunu trasformati fit-tiġdid ta' moħħna. Proċess fejn qed noqtlu dnub u x-xewqat ħżiena u qegħdin ukoll nabbraċċaw u nżidu il-virtujiet ta' Alla. Proċess fejn qed nmidlu ġifieri fi xbija tal-Mulej Ġesu u nsiru aktar nixbħuh, sintendi moralment u spiritwalment mhux fid-divinità tiegħu. Jiġifieri nafu aħna u ġieli smajna tagħlim li l-Kristjan diġà huwa qaddis pożizzjonalment. Alright, nafu għadina, meta kien iġġustifikat minn Alla, il-Kristjan huwa qaddis, tqaddes, u jgawdi dik li ngħidula dusija definittiva perfetta. Għaliex kien iġġustifikat. Però madankollu huwa msejjaħ biex fil-jum għal-jum jikber fil-dusija prattika, fil-ħajja tiegħu, f'kull aspett ta' persuntu u f'kull aspett ta' ħajtu. Allura l-aħwa Kristjan qatt ma jista' jkun kuntenta sempliċiment għaliex forsi tejjeb xi ftit jew isħajtu minn kif kien qabel. Ma jistax jikkuntenta li mhux ħażin
daqs il-kumplament tan-nies fuq ix-xogħol jew daqs il-ġirien, ma jistax jikkuntenta li ħeles minn xi vizzju wieħed jew tnejn, jew jikkuntenta xi sandu xi virtu jew xi frotta l-ispirtu miżjud, kollox tajjeb, qed mhux ħażin, però mhux biżejjed. U ma jistaqat jikkuntenta b'daw l-affarijiet. Għaliex? Għaliex l-għan suprem tiegħu irid ikun li jitqaddes kompletament. Kompletament. Irrid jiġifieri li ħajtu tkun ikkonsagrata kollha kemmi lill-Alla. U għal dan xejn inqas pereżempju talab l-Apostlu fl-ewwel Tessalonkin 5 vers 23 fejn talab m'hemmx li Alla taslim innifsu iqaddiskom totalment. Jaqaddiskom totalment. Ġabbu jqattu attenti l-istess talba għamel meta qal sabiex tkunu perfetti u kompluti bla ma jonqoskom xejn. Dan huwa t-tir tal-Kristjan. It-taqdis ma jistax jikkuntenta xejn inqas u teb ngħidu wkoll li dan it-taqdis mhuwiex biss u ma jseħħx biss bl-isforzi tagħna imma huwa x-xogħol u l-ħidma tal-Ispiritu Santu li jaħdem fina. U l-Ispiritu Santu li jaħdem fina dejjem juża l-mezzi maħtura minnu. Alright? Dejjem juża daw l-istrumenti li hu ħatar. Nixbaw nisimgħu fuqhom it-talb, il-qari, l-istudju tal-kelma, x-xirka, l-ikla tal-mulej u affarijiet oħrajn. Dejjem juża dawn biex ikompli qaddisna. Ma dawn il-mezzi tal-grazzja u effettivi daqshom. Okay? Effettivi daqshom l-Ispiritu Santu juża wkoll il-provi tal-ħajja. Juża wkoll it-tiġrib. Jista' jkun xi kriżi finanzjarja fil-ħajja tagħna, jista' jkun xi marda, jew mewta ta' xi ħadd għażiż, jista' jkun sitwazzjoni diffiċli fuq il-post tax-xogħol, jew ikkadek l-iskola, persekuzzjoni minħabba l-fidi tiegħek, familja, minn hawn minn hemm, jista' jkun xi relazzjoni problematika fil-familja bejn ir-raġel u l-mara, bejn il-ġenituri u l-uliet u oħrajn. Prova tal-ħajja, tiġrib. L-Ispiritu Santu jrid juża dawn ukoll biex iqaddisna. Dawn il-provi huma maħtura minn Alla u huma mibgħuta minnu għal dan il-għan l-aħwa. Ifmuha darba l dejjem u ippruvaw il-qawwa. Naf li qabli tkunu sorpriżi it-tiġrib bħala mezz tal-grazzja. Forsi it-talb nifmuha, il-qari tal-Bibja nifmuha ma t-tiġrib, inkunu mistaġbin. Alright? U għalhekk ġabbu jagħtina din l-eżortazzjoni, mhux hekk biex inqisu kollox bħala ferħ, it-tiġrib bħala ferħ. Għaliex għax jaf li dejjem ma tiġinix naturali, għax jaf li wis probabbli aħna l-imġiba tagħna normalment tkun il-kontra. Mhux kif qed jgħidilna u għalhekk jagħmel din l-eżortazzjoni, għaliex mhix faċli għalina u lanqas naturali, aħna bnedmin li għadna imperfetti. Għadna maħniex perfetti, u allura maħniex kapaċi nimmaniġġjaw tajjeb l-barkiet u anqas it-tiġrib. Sewa qal Luteru illi aħna mdawrin wisq il-ġewwa lejn nfusna. Wisq, ġifieri, ġeneralment dak li jmexxina huma l-interessi personali. X'jaqbel lili x'jotta li aktar mill-glorja tal-Alla jew l-ġid tal-oħrajn. Allura meta jkollna perspettiva divina tal-provi tat-tiġrib u nibdew narawhom bħala strument li Alla juża biex iqaddisna. Kemm il-darba aħna nagħmlu użu tajjeb minnu, nilqgħu b'fidi u anke nifhmu l-għanijiet divini warajha. Okay? Dan irridu nagħmlu, nifhmu l-għan divin wara il-provi li aħna inġarbu. Fil-fatt Augustus Toplejdi għalhekk ebda tiġrib jew prova ma jmissna tkidna li kiekum qar narfu l-iskop li Alla jibata. Kiekum qar narfu l-iskop li Alla jibata. U dal ħanamlu laħu nixtieq nistidinkom biex fil-qosor ħan ikkunsidraw l-għanijiet divini wara l-provi. Okay? L-ewwel nett, permezz tal-provi nista' ninġib f'sensija jiena. Kemm hu faċli nsibu ruħna aljenati minn Alla, preokkupati bl-affarijiet tad-dinja, aljenati minn ħaġa l-oħra u bil-mod il-mod nitbedu minn Alla. Is-Alla, għax huwa missier li jħobbna ma jħallinix hemm, imma jrid jiġbidna lura. U bħal dak ir-raj x'jagħmel? X'kien jara n-naġa tiegħu, naġa bla moħħ kif aħna illi tefa' trasa fil-ħaxix, moħħa biss biex tiekol
u bil-mod il-mod qed titbijat mis-sigurtà tal-merħla u minn sigurtà tiegħu u ries għalej xifer l-indum, x'jagħmel ħallija u żgur li le. Jaqbad, u di vera kienet issir fi żmien l-antik, jaqbad l-isbandola bi preċiżjoni xtila ċaqa, eżatt qudiema, tfaqqa tagħmel ħoss, din in-naġa tinħasad, terfa' rasa, tinduna l-dbiedet mill-merħla u terġa' lura. Mela prova tista' sservi ta' din iċ-ċaqa li Alla juża biex iġibna f'sensina. Għax probabbli nkunu qegħdin nitbedu minnu. Ukoll il-provi jistgħu jservu biex iżommuna milli nitkabru. Jekk ma noqgħodux attenti, insibu ruħna li nħadnu opinjoni tagħna nfusna wisqola fil-fatt tkun. Nibdew naraw li nfusna aħjar jew ittieb milli fir-realtà nkunu. U l-Apostlu Pawlu fit-2 Korintin 12 wara li jelenka rivelazzjonijiet divini li kellu u l-esperjenzi eċċessivament kbar li ngħata jgħid li ngħatatlu xewka f'ġismu fil-laħam. U jgħidilna wkoll għalfejn. Ismawha, sabiex ma nintelix biha nnifsi. Sabiex ma nintelix biha nnifsi, biex ma tikbirlix rasi, biex ma nitkabbarx, biex ma narax li nnifsi aħjar milli fir-realtà jiena. U prova sservi wkoll biex iżommna milli nitkabru. Permezz tal-provi allura nitgħallem l-umiltà u s-sabar. Prova spiss iġġibna darna mal-ħajt vera u allura tumiljana. Għaliex irridu jew ma rridux ikollna naċċettaw ċertu sitwazzjoni illi kikun tħallejna liberi ma konniex nażluhom. Veri jew le, ġifieri kollok bil-fors toqgħod għal dik is-sitwazzjoni. Nindunaw li m'għandniex kontroll ħafna drabi, laqas opportunità u laqas saħħa biex nibdlu dak li għaddejjin minnu. Allura toħodna spiss li lemm ir-riżorsi tagħna. Prova tixtek fejn iġibrek helpless, ma tista' tagħmel xejn. U anke l-Apostlu fit-2 Korintin jgħidilna dal-kliem ara. Fit-2 Korintin 1 għax ma ridkomx tibqgħu injoranti l-aħwa rigward l-afflizzjoni li esperjenzajna fl-Asja, illi konna mtaqlin eċċessivament u aktar mill-abilità tagħna, hekk li ddisprajna saħansitra milli ngħixu. Infatti, aħna kellna sentenza tal-mewt finna nfusna. Isma' ġejja. Imma ġran hekk, araw kif jirraġuna, għalfejn? Sabiex ma nafdawx fina nfusna, iżda falla li qajjem il-mejtin. Il-provi baxxuna, jumiljawna. Il-provi ħafna drabi jixtuk għal-kubtejk, fit-talb, jixtuk lejn il-kelma talla. Talmek is-sabar ukoll prova. Għaliex fil-perseveranza li tistenna li Alla jwiġiblek talbek. Kemm ħaddum u lejn, allura titgħallem tistenna sakemm Alla oġbu iwieġbek. Permezz tal-provi wkoll naraf kif smajna li Alla qawwi u jgħin lil-fidili lill-uliedu. Alla u ikbar mill-ċirkostanzi, Alla u ikbar minn dak kollu mill-tiġrib li inti u jiena nistgħu ngħaddu minnu. Huwa suffiċjenti, huwa biżżejjed dak kollu li għandna bżonn biex fil-ħin bil-metodu fi żmien tiegħu ngħaddu mill-prova u noħorġu mill-prova. Alla huwa qawwi biżżejjed biex dan iseħħ. U prova tallimna wkoll tista' tallimna propju dil-verità importanti li Alla huwa qawwi biżżejjed u jgħin lill-fidili. Allura prova isservi u tista' sservi biex issaħħaħilna l-fidi. Biex issaħħaħilna l-fidi. Il-fidi tal-Kristjan tista' tkun żgħira jew kbira, dgħajfa jew qawwija, tista' tkun immatura jew matura. Okay? Ngħidu tixbaħ il-muskoli tal-ġisem, vera jew le, min għandu muskoli maqudin b'saħħithom u ta' min huma mpaħbħa. All right, dik hija realtà, l-fidi tixbaħ il-muskoli. Waqt il-provi għandek l-opportunità li m'għandekx fi żmien ieħor biex teżerċita l-fidi. Okay? Waqt il-provi għandek dik l-opportunità biex terfa' l-ħadid. All right? U dak l-irfieħ ħajsaħħaħlek il-muskoli. Teżerċita l-fidi waqt il-prova u ħassaħħaħlek il-fidi. Mela allura prova mhijiex teddida għall-fidi, imma opportunità, anzi support għall-fidi. Ma ninsewx li l-Mulej Ġesu ju pjaċir b'fidi qawwija. Okay? Nafu kemm meta ntaqa' ma' fidi qawwija l-mara bit-tnixxija tad-demm, iċ-ċenturjun ħa pjaċir. All right? U qal araw fidi b'saħħitha.
fidi vera. U anka bil-fidi tagħna meta timmatura l-Mulej Ġesu jieħu pjaċir. Il-provi jistgħu wkoll jalmuna li meta nobdu nkunu mbierka. Jalmuna l-ubbidjenza twassal għal barka. Jiena nobdi lil Alla waqt il-provi u Alla jbirikni bil-modi tiegħu. Iżajja 1, vers 17 naqraw hekk. Jekk intom tridu, jew jekk tajdu iva, jekk intom tridu u tobdu, intom tiklu l-ġid tal-art. Iżda jekk tajdu le u twebsu raskom ix-xabla tikolkom. Ubbidjenza u barka. Jiġifieri jekk waqt it-tiġrib jien nitgħallem nobdi lil Alla u nissottometti ruħi għar-rida tiegħu, il-weda lija tkun li jien ħankun imbierek b'xi mod jew ieħor u nesperjenza lena u sliem ta' din il-barka. Anki waqt prova, waqt tiġrib. Meta ma nobdix, u ħafna minna bħal tfal imqarbil mhux dejjem nobdu, Alla xi jagħmel jiddixxiplinana. U allura permezz tal-prova Alla wkoll ġieli jiddixxiplinana. Okay? Alla f'imħabtu mhuwiex ħajħallina nibqgħu fid-diżubbidjenza. Jinqeda anke bi prova b'tiġrib biex jiddixxiplinara. John Trapp qal aħjar tkun miżbur biex tikber milli maqtuħ biex tinħaraq. Aħjar id-disciplina tal-Alla li ħafna drabi juża prova tiġrib milli Alla jħallik fid-diżubbidjenza. Mela allura prova wkoll permezz tagħha Alla jiddixxiplinana. Iktar permezz ta' xi prova jien nista' ninduna bid-djufijiet tiegħi. B'mod speċjali jekk waqt il-prova nippanikja, nintel ansjetà, nirrabja, naqta' qalbi, waqt il-prova u permezz tal-prova ninduna li għad għandi ċertu djufijiet. Allura prova turik li fadallek li xfar, u li għandek bżonn tillimhom. Okay? Dan jseħħ meta inti fil-prova tinduna li għad fadallek ċertu djufijiet. U fil-fatt, kif tirrealizzaj għandek ċertu djufijiet, kif għadna ftit ilu wkoll, tinduna jkollok tammetti li m'intix daqshekk b'saħħtek, daqshekk spiritwali, daqskemm int jew l-oħrajn qegħdin jaraw. Fil-prova tinkixef ukoll din. U allura permezz tal-prova taraf ukoll il-progress spiritwali tiegħek. Fid-Deuteronomju 13 naqraw, il-mulej Alla tiegħek ikun qed iġarbek, jittestjak, jipprovak. Għalfejn, dejjem hemm raġuni qed taraw għalfejn biex jaraf jekk intom x'nies li tħobbu lil mulej Alla tagħkom, qalbkom kollha u bruħkom kollha. Sintendi, Alla m'għandux bżonn ikun jaf għax jaf kemm u jekk inħobbuhx għalina. Biex nindunaw aħna fejn wasalna jew ma wasalniex, jiġifieri permezz tal-prova li għamillek eżaminazzjoni, stock take, okay, fejn inti verament, fejn wasalt. Alright, issa nafu li l-avvanz fil-grazzja mhux dejjem faċli tkejlu, alright, mhux dejjem faċli tkejlu bħalma tkejl il-kobor fil-ġisem, ġisimna nkejluh faċli le. Però tista' tarfu bil-mod kif inti ġib ruħek l-ewwel nett tirreaġixxi u ġib ruħek waqt il-provi. Hemmhekk iwa, hemmhekk tista' tinduna fejn qiegħed spiritwalment, fejn wasalt spiritualment. Jiġifieri jekk bħalissa inti tinsab xi prova u storduta, ma tafx fejn int, ħlif dwejja, ansjetà, rabja, tieħi qalbi, pressjoni minn dik għaddejja. Forsi mhuwiex indikazzjoni ċara li l-fidi tiegħek għadha dgħajfa, ma taħsibx li dan qed jurik xi ħaġa u dwar fejn wasalt, okay, spiritualment. Ma niddejjaqx nikkwota l Dun George Preka li kien jgħid waqt il-prova kollox. Waqt il-prova kollox. Fil-fatt, fl-antik Kristjan kien jinaraf mill-mod li jġib ruħu waqt kriżi. Din dokumentat, hemmhekk kienu jindunaw. Kristjan sab ruħu fi kriżi kif ħajġib ruħu. Tikxiflek x'int jew x'minx fejn wasalt spiritualment. Il-provi jservu wkoll għan importanti ieħor fil-li jikxfu x'inħobbu verament. Tiftakrux talab Alla minn Abraham, offrili lill-ibnek Iżak. X'kienet il-prova tiegħu? Il-min tħobb l-iktar. Dik bażikament. Il-min tħobb l-iktar. Li bl-ibnek jew lili. Prova tikxef x'inħobbu verament. Għaliex ħafna drabi aħna għandna tendenza li nintrabtu nħobbu affarijiet iktar
milli nħobbu lil Mulej Ġesu. Mela allura prova jew ħar kif nirreaġixxi waqt il-prova turik xemm l-ewwel f'qalbek. Xemm l-ewwel f'qalbek. Provi jistgħu jgħinuk ukoll biex tinqata' ġifieri tinħeles mid-dinja u mill-ħwejjeġ tad-dinja. It-tiġrib kif darba smajna ifakkarna li qed ngħixu f'dinja mwaqqgħu midimba, f'ribelljoni kontra Alla. U bħala Kristjani ma ninsewx li aħna x'aħna kmandati biex inżommu d-dinja, il-mentalitajiet, il-valuri tagħha il-bot minna, barra minna. Aħna kmandati biex la nħobbu lid-dinja, l-ħwejjeġ tad-dinja, ew lanqas nixtiequ nkunu ħbieb mad-dinja. Għaliex dan huwa li jgħid Alla, dan huwa li kmandana Alla. Però x'jiġri? Id-dinja bħal sirena, bil-kant ħelu tagħha bl-affarijiet sbieħ pożittivi tajbin tat-tirana bil-mod il-mod. Tiġbidna leha. U mingħajr ma nafu nintrabtu ma' xi ħaġa materjali. Alla permezz ta' prova jista' joħdilna dik xi ħaġa għalfejn biex jaqtana, biex jilliberana minn dak li rbit żejjed. Jiġifieri l-prova tista' sser biex taħraq dawk il-ħbula li inti intrabat ma' xi ħaġa materjali, ma' xi ħaġa tad-dinja. U allura x'kien tinħeles ukoll tkun liberu biex anke tingħaqad u tintrabat mal-ħwejjeġ li jiswew, mal-ħwejjeġ spiritwali. U prova tista' sservi ta' hekk għaliex toħodlok xi ħaġa li inti intrabat magħha, xi ħaġa tad-dinja. Allura permezz ta' prova nista' napprezza aktar x'għandi fi Kristu. X'inhuma l-barkiet vera li għandi fi Kristu, x'ħin il-ħarsa tiegħi ddur mill-affarijiet tad-dinja u iddur fuq il-ħwejjeġ spiritwali. Tafu kemm huwa faċli li aħna nqilbu il-prijoritajiet tagħna ta' taħt fuq, vera, dak li hu l-ewwel nitfgħu l-aħħar, dak li hu l-aħħar nitfgħu l-ewwel. L-affarijiet spiritwali li suppost huma priorità dejjem l-isfel. L-affarijiet materjali dejjem fuq. Għandna dik it-tendenza. Allura spiss ikollna nagħmlu evalwazzjoni ta' daw il-prijoritajiet. Prova tfakkarna x'inhuma l-iprem, ġifieri l-iktar barkiet importanti fil-ħajja u li huma x'inhuma? Il-ħwejjeġ tal-Alla, il-ħwejjeġ spiritwali, is-saltna tal-Alla, dawn. U permezz tal-prova nistgħu niftakru li t-teżor u l-wirt tagħna mhux l-affarijiet tad-dinja, imma huwa mirfuħ u miżmum għalina fis-sema. Okay? Ukoll permezz tal-provi jien nista' nservi ta' eżempju u inkoraġġiment għal fidili l-oħra. Speċjalment dawk il-fidili, dawk il-Kristjani li għandhom jibdew. Sintendi, jekk l-attitudni tiegħi tkun tajba. Għajdu li intom aħna ma niftakrux, pereżempju f'ġob u fil-prova tiegħu baqa' jafdal il-mulej, niftakru fih. U x'nagħmlu nkunu encouraged. Aħna vera ara ġob minn xi xadda nieħdu l-inkoraġġiment u rridu nimitawh. U nies oħra tul iż-żmien Abraham, semmin l-Abraham, nies oħra fis-sekli li kellhom tiġrib qawwi għaddew minn provi u baqgħu fidili inħarsu lehom, nkunu inkoraġġiti minnhom u nimitawhom. L-istess, meta inti waqt il-prova ikollok atteġġament, kif suppost atteġġament li huwa mimmexxi minn dil perspettiva divina, ħatkun tinkoraġġiment għall-aħwa l-oħra. B'mod speċjali għal dawk il-Kristjani li jibdew li jaraw lilek u jgħidu mela meta nkun jiena f'prova hekk irid nagħmel. Hekk din hija l-imġiba tiegħi. Importanti ħaġa, importanti nifhmuha dina. Ukoll fl-aħħar nett benefiċċju ieħor huwa li permezz tal-prova nista' nitgħallem inkun simpatetiku mal-oħrajn. Fit-2 Korintin 1 Pawl Apostlu jikteb hekk ara. Imbierek ikun Alla missier Sidna Ġesu Kristu, il-missier tal-modrijiet u Alla ta' kull faraġ. Li jfarraġna fl-afflizzjoni kollha tagħna għalfejn biex inkunu kapaċi nfarġu l dawk fi kwalinkwa afflizzjoni bil-faraġ li bih aħna nfusna nfarġin minn Alla. Waqt il-prova, l-prova tista' sservi biex inti titgħallem ukoll tfarraġ l-oħrajn għaliex tkun iktar sensittiv. Min ma ġarrabx, min ma ddix mill-prova ħafna drabi tħossu kiesaħ ma dawk li għaddejn huma mill-provi għax ma ġarrabxu. Meta aħna nġarbu vera u Alla jfarraġna kapaċi aktar infarġu u nkunu simpatetiċi ma dawk li għaddejjem mill-provi. Mela, fil-qosor ikkunsidrajna 14 lan divin
forsi ma għaddux todduhom, imma 14 il-għan divin għal provi. Permezz tal-prova Alla jrid iġibna f'sensina, iżomna milli nitkabru, jallimna s-sabar u l-perseveranza u l-umiltà, jurini kemm jiena kemm hu qawwi u kemm kapaċi jgħin il-fidili, irrid isaħħaħli l-fidi, irrid ningawdi l-barka li hemm fl-ubbidjenza, irrid jiddixxiblinani għad-diżubbidjenza tiegħi, Alla jridni ninduna bid-djufijieti, Alla jridni nara fil-maturità u l-progress spiritwali tiegħi, jikxef dak li hemm f'qalbi, x'inħobb verament, irid joftomni mid-dinja, irid napprezza aktar il-wirt l-għandi fi Kristu, irid ninservi ta' eżempju u inkoraġġament għall-oħrajn u nsir aktar simpatetiku ma' dawk li huma mġarba. Għalfejn din lista kollha l-aħwa biex forsi tapprezzaw il-provi mibgħuta minn Alla. John Newton fema dit-talima u għalhekk għandi raġuni nfaħħru għal provi li għaddejt minnhom għax wis probabbli mingħajrhom kont nisfa rovinat. Mingħajr provi, ara ġveduta tal-provi. Titilfu qatt minn quddiem għajnejkom il-gwadan kbir li jista' joħroġ mit-tiġrib, mill-provi. L-affarijiet u l-barkiet sbieħ li joħorġu minn dan iż-żmien ta' tiġrib. Psalm 66 vers 10 naqraw. Għaliex inti provajtna jew testjajna, Alla. Inti raffinajtna, l-istess kelma testjajtna, bħalma l-fidda irraffinata. Inti ġibtna fix-xibka, int qed tabija oppressiva fuq ġenbejna. Inti kkawżajt il-bnedmin jirkbu fuq rasna, għaddejtna min-nar u mill-ilma. U l-famuża kelma ġejja. Iżda int ħriġtna f'post ta' abbondanza. Taraw il-vjaġġ, il-provi, t-tiġrib, fejn ibqa' żejjer, iżda int ħriġna f'post ta' abbondanza. Il-benefiċċji kbar. L-aħwa mela. It-tiġrib huma fatt tal-ħajja. Alright, il-provi huma fatt tal-ħajja. Ebda bniedem inkluż inti, alright ma tista' tifranka laqja tgħix. Hemm provi żgħar u provi kbar. Okay, ħafna drabi Alla jibda dili magħna forsi bi provi żgħar biex nissaħħu wkoll u nkunu kapaċi nifilħu għal provi kbar, biex jitrejnjana. Ġagbu jagħtina perspettiva divina tal-provi. Okay? U perspettiva korretta li aħna jeħtieġ nifhmu. Dawn maħtura minn Alla. Il-provi mibgħuta minn Alla li jħobbna u mibgħuta blan li jaħdmu għal ġid tagħna. Il-provi huma wieħed mill-istrumenti li l-Ispiritu Santu jrid juża biex iqazzek. Mezz tal-grazzja. Nixtieqkom l-aħwa tadottaw il perspettiva biblika tal-provi. Għaliex taraw il-provi mill-lenti talla, tibdew tikkunsidrawhom bħala opportunità sabiħa biex timmaturaw u mhux intopp, x'intopp insuperabbli, tqisuhom bħala għajnuna taqdis, mhux tfixkil, barka pożittiva u mhux saħta jew kastig negattiv. U allura kull darba li ssibu ruħkom f'xi prova x'tagħmlu minflok taħarbu minnhom tanquhom. Minflok tagħmlu minn kollox biex tevitawhom jew teħilsu minnhom fil-pront, tibqgħu hemm tislim. Okay, minflok tintlew bl-iskuntentezza, dwejja u sentimenti negattivi oħra, għax tafu li daw il-provi ħajservu għal maturità tagħkom, tifirħu fihom. Tifirħu fihom. Ġesu qal dal-kliem f'Mattew 5. Imberkin intom, jew nafu traduzzjoni, all ferħ. Hekk tfisser, all ferħ. Imberkin intom. Meta jajrukom jippersegwitawkom u jgħidu kull speċi ta' ħażen kontrikom bil-gideb minħabba fija. Xi prova dik, ikompli. Ifirħu u eżultaw għax il-premju tagħkom kbir fis-smawiet. U nerġa' nfakkarkom ġagbu, għax fil-fatt ġagbu, għandkom tkunu tafu, jidwi ħafna t-talim ta' Ġesu meta tfittxu, jirrepeti l-istess ħaġa. U għalinna konsidraw kollu ferħ, ħuti meta tiffaċċjaw tiġri varju. Billi tafu l-provar tal-fidi tagħkom jiżviluppa l-perseveranza. Erġa' tkwotajta di għalfejn, notaw xi ħaġa hawnhekk, għax nimmissjawha din. Ġagbu ma jgħidilniex ikkunsidrawh biss kollu ferħ. Alright? Waqt prova tinafas, waqt prova tweġġa, waqt prova tdur li Alla u tokrob u tistaqsih kemm mħandu mulej. Alla ma jistennix nirċievu l-prova biss,
bħala kollu ferħ, jekk hemm weġa ħanirċevuha bħala weġa. Mhux hekk, jekk hemm trauma ħanirċevuha bħala trauma. Ok, importanti dal-punt. Mhux ikkunsidrawh biss kollu ferħ. Alright, imma kkunsidrawh kollu ferħ. Mela, bit-tali perspettiva l-aħwa tal-provi, il-provi jħfifu, għamnun, il-provi jħfifu. Alright, u insibuhom aktar faċli. Anzi, ngħidilkom, immorru pass oltre b'dil perspettiva, nibdew napprezzawhom aktar minn ċertu barki oħra. John Berridge qal, Kristjan qatt ma jorqod fin-nar jew fl-ilma, iżda jitħeddel taħt għajn ix-xemx. Tibda tapprezza għax fil-prova ma titħeddilx, tibqa' alert. Ok, allura b'dil perspettiva napprezzaw aktar il-provi. Ibes dal-kliem għalikom l-aħwa, għajduli. Dil perspettiva tidher impossibbli ma nistax naċċetta, issib diffikultà biex taċċetta għajdu l-verità. Jekk iva nifmek. Jien nifmek għaliex il-modijiet talla, u mhix il-modijiet tagħna ma nistgħux illaħqu magħhom. Di l-verità, mela allura x'nagħmlu nibqgħu fejn aħna jew naqtaw qalbna le, il-mulej jaf, u l-mulej jtina soluzzjoni. Ibes dal-kliem, imma jtina soluzzjoni. Anki fil-vers fil-silta l rajna għandna soluzzjoni. Jekk inti qed tħoss li dana inaċċettabbli, ma tistax tasal għalih, ma tistax taċċetta dil-perspettiva divina, x'inhi s-soluzzjoni? Jekk xi ħadd minnkom joqsu l-erf, jgħidilna ġagbu, u f'dal kuntest għalkemm ħafna predikaturi jużawh għall-erf in ġenerali u ma jagħmlux ħażin, però f'dal kuntest ġagbu l-erf li qed jirreferi għalih x'inhu? L-erf li għandek bżonn tifhem da kollu li għadna kemm għadna. Da kollu. Jekk xi ħadd jonqsu l-erf, x'għandu jagħmel? L-erf biex tifhem l-iskop tal-provi. Ħajissupplikaħ, ħajitolbu mingħand Alla. U Alla li jagħti l-kulħadd ġenerożament u bla ma jċanfar ikun moti lilu. Mela, itolbu lil Alla. Nemmen sit għejn l-inkredulità tiegħi. Itolbu lil Alla, żid lil fidi. Dik is-soluzzjoni, jekk quddiem dan ix-xenarju kollu inti tħossok diffiċli wisq. U Alla li jagħti l-kulħadd ġenerożament u bla ma jċanfar, ċertament din it-talba ħajismaħħa. U fil-żmien ħajtik dil perspettiva divina dwar il-prova. Għaliex għax jaf li huwa taġid għalik. L-aħħar 3 punti qosra. L-ewwel Korintin 10, isemgħu vers 13. Ebda tiġrib ma qabadkom ħlifdak komuni għall-umanità. Immallu fidil li mhux se ħallikom tkunu mġarbin li hemm li kapaċi tifilħu, iżda ma t-tiġrib se jipprovdi l-ħruġ ukoll ħalli tkunu tistgħu tissapportuh. It-tieni, kull tiġrib huwa temporanju. Mela, qatt jieqaf jew f'din il-ħajja u ta' da m'għandniex garanzija. Alright, jekk għaddejja minn xi prova, ħadd jieqaf dik il-prova dak it-tiġrib, jew f'din il-ħajja, però m'għandekx garanzija. Imma għandek garanzija li fil-Ġerusalemm il-ġdida ħajjieqaf. Ok? Xi darba dik il-prova dik it-tiġrib ħadieqaf. U l-aħħar ħaġa hemm il-kuruna, hemm il-premju tal-kuruna tal-ħajja għal dawk li jissapportjaw it-testjar. Żomma qudiem għajnejk. Ħanibqa' fidil għaliex ukoll mhux biss għax inħobb il-muleġ dan jitlob minni imma wkoll għax hemm il-kuruna tal-ħajja u l-premju jistennini. L-aħwa mela kull meta tħossukom taħt pressjoni, meta tħossukom qed titafġu minn xi prova tal-ħajja erfgħu ħarsitkom minn dak it-tiġrib u osservaw dil panorama mill-isbaħ provduta minn perspettiva divina tal-provi. Amen.